L-Awtorità ta' Malta dwar komunikazzjoni ippubblikat ir-riżultati ta' stħarriġ li għamlet dwar is-servizzi tat-telefonija fissa fost konsumaturi residenzjali. Minn dan l-istħarriġ joħorġu numru ta' ċifri interessanti li fost oħrajn juru kif il-maġġoranza assoluta ma jafux kemm jonfqu kull xahar f'telefonija jew kemm tiswa kull telefonata. Fil-fatt, 78% tal-parteċipanti b'abbonament tat-telefonija fissa wieġbu li ma jafux kemm hija l-ispiża ta' kull xahar fuq l-abbonament tagħhom. Dan ifisser żieda ta' 8 punti perċentwali meta mqabbel mal-istess riżultat ta' stħarriġ illi sar fl-2015. 64% ta' dawk li ma jafux kemm l-ispiża ta' kull xahar fuq is-servizz qalu li r-raġuni għal dan hija li jixtru s-servizz f'bundle u li dan jagħmilha diffiċli sabiex ikun jafu eżatt x'qed jonfqu fuq is-servizz tat-telefonija fissa waħdu. Jeżisti wkoll nuqqas ta' għarfien fuq kemm tiswa telefonata ta' minuta li toriġina minn abbonament ta' telefonija fissa. Kienu 25% biss tal-parteċipanti b'abbonament ta' telefonija fissa li wieġbu li jafu kemm kienet tiswa telefonata ta' minuta bejn żewġ numri ta' telefonija fissa abbonati mal-istess operatur. Jirriżulta wkoll li 99.8% ta' residenzi f'Malta għandhom aċċess għat-telefonija fissa. Bil-maġġoranza ta' dawk li wieġbu għall-istħarriġ qalu li jixtru s-servizz f'bundle ma' servizzi ta' komunikazzjoni oħra fuq bażi kontrattwali ta' sentejn. 80% tal-parteċipanti b'abbonament tat-telefonija fissa wieġbu li jqisu s-servizz tal-mobile bħala sostitut tas-servizz ta' telefonija minn fuq linja fissa, waqt li 46% tal-parteċipanti qalu li jqisu applikazzjonijiet bħal WhatsApp, Skype u Messenger bħala sostituti għas-servizz ta' telefonija minn fuq linja fissa. L-istħarriġ sar minn Grant Thornton f'Diċembru 2017 permezz ta' intervisti bit-telefon lil diversi familji magħżula b'mod każwali f'kampjun rappreżentattiv. F'dan l-istħarriġ ipparteċipaw b'kollox 824 familja.